Tul il-jum tal-ġimgħa, Malta ospitat lil 8 mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fir-reġjun tal-Mediterran flimkien maż-żewġ mexxejja tal-istituzzjonijiet Ewropej għall-10 laqgħa tal-Med9. Qabel din il-laqgħa, il-Prim Ministru Malti Robert Abela kellu laqgħa bilaterali mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea żaret ix-xogħol ta' renovar li isir fl-iskola primarja tan-Nadur li isir b'fondi Ewropej mill-pjan tal-kupru u reżiljenza. Hawnhekk Robert Abela u von der Leyen indirizzaw lill-midja. Wara iż-żewġ mexxejja niżlu minn Għawdex permezz tal-Petrol Boat tal-Forzi Armati ta' Malta, il-P23, li wkoll ġiet iffinanzjata minn fondi Ewropej. L-attenzjoni imbagħad daret fuq Pjazza Kastilja fejn bdew jaslu il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Mediterran u tal-istituzzjonijiet Ewropej. Dawn il-koll intlaqgħu mill-Prim Ministru Malti Robert Abela fl-ewwel Summit Ewropew li kien qed jilqa' f'pajjiżna kemm ilu fil-kariga. Il-mexxejja ħaddu sehem f'żewġ laqgħat fis-sala tal-Ambaxxaturi fil-Berġa ta' Kastilja. Bejn laqgħa u oħra, il-mexxejja Ewropej ħaddu r-ritratt flimkien tal-okkażjoni fi Pjazza Kastilja, dak magħruf bħala il-Family Photo. Fi Pjazza Kastilja wieħed seta' jinnota n-numru kbir ta' ġurnalisti barranin li ġew apposta f'Malta għal dan is-summit importanti u anke s-sigurtà stretta li kien hemm b'numru kbir ta' pulizija u forzi tal-ordni. Wara nofsinhar, l-attenzjoni daret fuq l-imdina fejn hemmhekk id-9 mexxejja Ewropej indirizzaw lil ġurnalisti preżenti f'pajjiżna.